l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-kap nazzjonalista Bernard Grech ħarab meta mistoqsi minn One News dwar 6 deputati li għandu attwalment fil-grupp parlamentari tiegħu u li lura għall-2009 kienu injoraw rekomandazzjonijiet tal-qorti biex f'Malta jidħol fis-seħħ il-liċenzjar tal-kuntratturi. ċertifikazzjoni tal-kuntratturi li ddaħlet mill-gvern attwali fl-aħħar xhur illum tesiġi li kull min irid jagħmel xogħol ta' skavar twaqqih u tħaffir l-ewwel irid ikollu liċenzja biex jaħdem ta' kuntrattur. Ir-rakkomandazzjonijiet li kienet ħarġet minn sentenza l-qorti 15-il sena ilu kienet ir-riżultat wara li binja li ġarfer f'San Pawl il-Baħar waqt xogħol ta' kostruzzjoni ħasdet il-ħajja ta' żewġ nisa. L-allima tal-Malti ta' 60 sena Maria Dolores Zarb u l-istudenta Russa ta' 24 sena Nadezhda Vavilova. Quddiem dawn ir-rakkomandazzjonijiet Gvern Nazzjonalista tal-2009 immexxi minn Lorenz Gonzi kien injora dan għal kollox. Id-deputati Carmif Sudbolnici, Mario De Marco, Chris Sajt, David Aġus, Stephen Spiteri u Beppe Fenekadami illum għadhom jagħmlu parti mill-grupp parlamentari tal-Oppożizzjoni u wieħed minnhom il-kap saħansitra se joħorġu bħala kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fit-8 ta' Ġunju li ġej. Mistoqsi u se jitlobhom jerfu responsabilità politika. Bernard Grech ħarab kompletament. Fl-2009 fi żmien Gvern Nazzjonalista sentenza tal-qorti tkellmet ċar brabta ma' waqa li kienet seħħet f'San Pawl il-Baħar. Hemmhekk kienu mietu żewġ nisa. Hemmhekk il-qorti kienet qalet f'paġna 80 li għandha ssir il-liċenzjar tal-kuntratturi. Iżda din baqgħet ma saritx mill-Gvern Nazzjonalista. Id-deputat tal-Gvern ta' dak iż-żmien li għadhom deputati miegħek sal-lum il-ġurnata se titlob li għandhom iġorru responsabilità politika dwar dan? Grazzi ġbi qed tikkonferma li l-Gvern Laburista mit-13 sa l-2022 fi żmien Gvern Nazzjonalista tgħidli. Ippruvajna nerġu nistaqsu lil Grech wara li kien evidenti li mhux komdu jwieġeb, speċjalment anke bit-tnejn mid-deputati msemmija warajh, pront reġa' ħarab. Dr. Grech, semmejtlek l-2009 fi żmien Gvern Nazzjonalista għaliex mhux se tieħu responsabilità politika anke fil-dawn. Ma wieġibtniex. Fl-2009 kon fi żmien Gvern Nazzjonalista ir-responsabilità politika għandek 6 deputati li huma miegħek li għadhom miegħek u mhux se jġorru responsabilità politika. Li r-risposta ma ġbitekx, però wieġibtek. Insellimlek. Intant, il-Partit Laburista wkoll innota kif il-maskra ta' Bernard Grech reġgħet qed taqa' dan għax il-kap tal-Oppożizzjoni ma jgħidx li hemm bidliet importanti li qed isiru llum u li kienu proposti injorati minn deputati tiegħu li kienu parti mill-aħħar Gvern Nazzjonalista u dan il-Gvern li qed iwettaq dawn il-bidliet meħtieġa. Għal-kap tal-Partit Nazzjonalista l-inkjesta pubblika is-sors ta' gimmicks politiċi irrimarka il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista żied jgħid li min-naħa l-oħra għal dan il-Gvern l-inkjesta pubblika għodda oħra biex ikompli ir-riformi fis-settur tal-kostruzzjoni dan hekk kif il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar 5 inizjattivi immedjati u wera rieda ta' Gvern li implementa ir-rakkomandazzjonijiet fejn mal-mument li ġiet ippubblikata l-inkjesta beda jispjega fid-dettall ir-riformi meħtieġa u kif se jsiru, inkluż bi spjega ċara fil-Parlament. Il-kap tal-Oppożizzjoni meddi jagħmel gimmicks politiċi barra il-Parlament fejn fuq il-medja tiegħu l-ewwel qal li se jlaqqa grupp parlamentari b'urġenza biex ftit minuti wara ħareġ quddiem il-Parlament jgħid b'mozzjoni biex jisfiduċja 3 ministri. Bernard Grech jinteressaħ mill-gimmicks politiċi u mhux mir-riformi fis-settur, innota il-Partit Laburista.